Il-Gvern se jissokta bil-ħidma sfiqa tiegħu favur aktar sigurtà fit-toroq tagħna. Il-Ministru għat-Trasport Arun Farrugia qal li għal dan il-għan il-kampanji ta' tallim ta' informazzjoni se jiżdiedu fil-waqt li se jkun eħreġ id-deterrent għal dawk il-kontravezzjonijiet li qed ikunu il-kaġun ta' ħafna inċidenti. U ħabbar li għal dan il-għan fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu qed jiżdiedu l-pini. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet fl-Uffiċċju tat-Transport Malta f'Ħallija tabar ukoll investiment ta' 120,000 euro li se jara żieda ta' 4 muturi ġodda għall-uffiċjali tal-infurzar. Dawn il-muturi żdiedu mal-flotta eżistenti ta' 14 mutur. Iż-żieda ta' dawn il-muturi se twassal għal aktar infurzar u assistenza binqas ħin ta' stennija meta uffiċjali tal-awtorità jassistu lis-sewwieqa. Ma' News il-Ministru Arun Farrugia tkellem dwar kif dan l-investiment se jkompli saħħaħ il-ħidma biex jitnaqsu l-abbużi fit-toroq tagħna. 4 muturi ġodda għall-uffiċjali tagħna li se jiżdiedu ma' dak li hemm diġà mal-komplement li hemm diġà b'investiment ta' 120,000 euro. Biex bekk nibgħatu sinjal illi ħajkonna il-miżuri, ħajkonna anke l-għodda biex naraw iktar uffiċjali u l-preżenza tagħhom fit-toroq tagħna. Apparti minn hekk, ħarisna wkoll il-multi u l-punti illi iwasslu għal kontrevenzjonijiet li permessaħom ikonna aċċidenti fit-toroq tagħna li joħolqu diversi issues inkluż ukoll imwiet fit-toroq tagħna jew inkella nies li jweġġgħu. Allura qegħdin naraw illi l-Gvern jagħmel parti tiegħu imma l-messaġġ tiegħi llum huwa illi kulħadd għandu jagħmel parti tiegħu, kulħadd għandu rwol. Intant rigward id-deċiżjoni li jkun hemm deterrent akbar biex jiġu evitati l-inċidenti fost l-oħrajn se jkun hemm bidla fiċ-ċitazzjonijiet marbuta ma' sewqan meta d-dawl ikun aħmar. Ma meta wieħed jaċċessa żona fejn id-dħul ikun ipprojbit ma' sewqan eċċessiv u anke ma' użu ta' vettura b'mod differenti minn dak permess skont il-liċenzja fil-każijiet ta' kirje u kumpens. Ċitazzjoni oħra li se jkun hemm bidla fiha dik ta' meta wieħed jinqabad jagħmel użu mill-mobile minn earphones jew over-ear headphones fil-widna lejn in-naħa tat-tieqa. Din iċ-ċitazzjoni se titripla. Tabar ukoll li se jkun hemm bidla fil-punti fuq numru ta' kontravenzjonijiet, fosthom dik tal-użu tal-mobile u dik tal-użu tal-headphones waqt is-sewqan. Biex tkompli tissaħħaħ is-sigurtà fit-toroq tul is-sena li għaddiet, Transport Malta rat żieda fl-operat tagħha. Saru wkoll numru ta' spezzjonijiet fit-toroq b'mod konġunt ma' numru ta' entitajiet oħra. Dan kollu wassal biex inħarġu 24,500 ċitazzjoni u nġabru 607 vetturi li ma kinux konformi mar-regolamenti ta' traffiku. Preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta il-Brigadier Jeffrey Kurmi, id-Direttura l-Infurzar Patrick Pollako u Chief Officer Pierre Montebello.